Iraw il-merħla talla f'data fidejkom. Ħudu ħsieba minn qalbkom. Kif irid Alla. Fl-10 anniversarju mill-ingress ta' Monsinjur Charles Scicluna bħala Arċisqof ta' Malta, nirringrazzjaw lil Alla għad-don ta' dak li hu għall-Knisja f'Malta. Grazzi Mulej, tal-li permezz tal-qaddej tiegħek estendejt imħabbtek għall-poplu tagħna. Leħnu kien tassew ta' faraġġ fin-niket u meta xprunat mill-ġustizzja kliemu kienu kol ta' twiddib. B'tama waħda, li qlubna iterqu iktar lejk, fl-arfin li għandek insibu l-milja tal-ferħ u l-imħabba tagħna. Monsinjur Arċisqof, nirringrazzjawk tal-qaddi li biħtħobb il-merħla f'data lilek. Mhux biss fid-der, imma wkoll fis-skiet. Mhux biss f'servizzi tanġibbli, imma wkoll fil-qaddi tar-ruħ. Grazzi ta' 10 snin ta' fedeltà u tal-qalb ħanina tiegħek. Bi gratitudni sħiħa f'Alla għal dak li int, nitolbu għalik biex dak li beda din l-opra tajba fik iwassala għal milja tagħha.